Il-ħamis li ġej tiġi fit-tmiema l-kampanja elettorali u bekk il-kampanja Malta flimkien jumejn qabel il-verdett tal-poplu, il-Partit Laburista se jorganizza l-akbar rally f'din il-kampanja fl-MFCC. Kollox jibda mis-6 ta' filgħaxija l qudiem bi spettaklu akbar minn dak ta' nhar il-Ħadd li għadda. Il-kampanja tiġi fit-tmiema bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela. Rally simili iżda akbar u sbaħ minn dak li rajna propju. Nhar il-Ħadd rally li kellna feedback sabiħ ħafna kemm minn dawk li attendew, kemm minn dawk li segwewna fid-djarhom għalhekk nappella l kulħadd sabiex jingħaqad magħna propju nhar il-ħamis mis-sitta l quddiem għal din l-aħħar attività tal-kampanja Malta flimkien. Mikallef qal kif din il-kampanja elettorali trid tissarraf f'aktar ġid tal-poplu Malti u Awċi jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista. Iva l-Prim Ministru Roberta Bela propju telaq ftit sigħat wara li tħabbret elezzjoni ġenerali jispjega l-viżjoni tagħna għal dan il-pajjiż. Issa nhar il-ħamis ħajkun l-aħħar diskors matul din il-kampanja, diskors importanti li jiena flimkien ma' kulħadd, kull minnu parti mill-Partit Laburista we look forward to. L-appell tiegħi huwa sabiex dawk li għadhom ma ġabrux il-vot, iġbru l-vot tagħkom u mbagħad iddeċidu intom x'tagħmlu propju nhar is-Sibt, imma li ma tiġbrux il-vot ifisser li mbagħad tkunu ċaħħadtu milli jkollkom sem fid-deċiżjoni għall-futur ta' dan il-pajjiż, għall-futur ta' awliedkom. Għalhekk iġbru l-vot. Wieħed jista' jirriserva post tar-rally minn fuq is-sit partitlaburista.org jew billi jċempel fuq in-numru 2090 1751.